L-Aġenzija Internazzjonali DBRS Morningstar għal darb'oħra ikkonfermat ir-rating ta' pajjiżna bħala A stabbli. L-esperti internazzjonali li ma jħarsu lejn wiċċ sostnew li tkabbir ekonomiku fl-aħħar xhur baqgħu b'saħħtu. Ġie innutat kif fl-ewwel nofs ta' din is-sena l-ekonomija kibret b'6% u dan seħħ l-aktar permezz tas-setturi tat-turiżmu u tas-servizzi. B'dan huwa aqwa minn dak li kien imbassar fil-bidu ta' din is-sena. DBRS qalet ukoll li l-ekonomija Maltija se tkompli tikber b'ritmu aqwa mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea filwaqt li rimarkaw ukoll fuq id-deċiżjoni tal-Gvern li jkompli iżomm il-prezzijiet ta' enerġija u fuel stabbli. L-esperti jemmnu li d-deficit se jkompli jitnaqqas, dan minn barra li kummentaw li l-pis ta' dejn nazzjonali jikkumpara tajjeb ferm meta imqabbel mal-pajjiżi Ewropej u dan huwa ikkontrollat. Brabta ma' din l-aħbar irreaġixxa il-Prim Ministru Roberta Bela fuq il-midja soċjali li sostna li dan ir-riżultat ingħata e kif l-ekonomija Maltija qed tkompli tikber aktar minn pajjiżi oħra. Dr. Bela innota li l-Aġenzija Internazzjonali temmen ukoll li permezz tal-politika stabbli se tgħin biex joqsu id-deficit u d-dejn ta' pajjiżna.